Min estrem għal ieħor, illum hawn il-faċilità illi tista' tidħol fuq siti fuq l-internet u ssib linji gwidi x'wieħed jista' jagħmel biex inaqqas il-peace. Sawn m'hawn xejn ħażin, ma laru illi infittxu l-estremità għax irridu illi nonqsu mill-peace f'qasir żmien. Donnu il-paċenzja spiċċat f'kollox u m'għandna sabar għal xejn. 30 days, lose weight, garantit. Jew biex tkun aktar fl-estrem, 7 days of diet. U jgħidulek illi tonqos bejn 5 jew 7 kilos f'ġimgħa biss. Ara kif jista' jkun. Ħafna jippruvaw dawn id-dieti, iżda dawn mhumiex rikomandati għaliex huma dieti żbilanċjati u ta' ħsara kbira għal funzjoni tal-bniedem. Jekk inti persuna u vera trid tonqos mill-peace, trid tagħmel pjan flimkien ma' nies professjonali illi jistgħu jiggwidawk, illi mhux biss jaraw il-peace imma janalizzaw il-persuna b'mod holistika. Meta tingħata linja gwida professjonali, tingħata pakkett, mhux biss x'tiekol kif suppost, imma wkoll dejjem hemm il-persuna individwali. Iżda wkoll flimkien hemm bżonn ta' attività fiżika li huwa ferm importanti. Imma ikun hemm bżonn l-għajnuna psikoloġika ta' kuraġġ u ta' tnissil ta' determinazzjoni. Jekk dak li ser tagħmel mhux ħajtik sodisfazzjon u fuq kollox pjaċir, mhux se jwasslek għall-ebda suċċess. U biex inkomplu niddiskutu aktar dwar dan is-suġġett, live waqt il-programm F Living Show, Mattejos Grasso. U s-sena tajba ħabib, għalix l-ewwel darba li ntqajna wiċċ b'wiċċ. Jiena qalu li tagħmel kafe tajjeb u ġejt sew. Naf ħabib tiegħi. Jien ma nagħmilx kafe, jagħmlu unna fil-fatt. Sur Manuel mela ngħidu grazzi lil Manuel li għamlilna l-kafe llum u jagħmel il-kafe u jdur bina u insomma lil kull wieħed u waħda minna. Kif inti? Tajjeb ħafna ħafna. Kif semmejt inti temp galor, ġifieri li ġielek tibqa' barra. U ġobni ħafna, anka ħammurlek fuq xi ħaġa oħra, il-saying illi jara ġaqet jiruna l-baħara u naqra nkejja. Lajna għawdex, Għawdex di? Kemmu sabi. Tantx naqra fin. Inħobbu għawdex. Sabi ħafna. Ma sal-for. Salmu lawċin. Is-saying li bdejtu bija fil-bidu, illi inti jekk trid tibqa' mwaħħal ma' oġġett taħfir qatt. ċowe dika kienet fuq persuna, jekk inti trid tibqa' mwaħħla ma' persuna taħfir qatt. Kemm importanti, nażżar dan jien Karl, illi anka fejn jidħol ix-xaħam li forsi tellajt fi żmien il-festi jistgħu jkunu kwalunkwe festi, il-miliet jew l-Easter jew is-sajf. Illi inti taħfer l-ewwel qed lilek innifsek. Mhux toqgħod tajt isma' jiena għax jiena hekk. Kif konna qed ngħidu, il-mentalità kollox Karl. Illi jekk inti tajt issa ġie s-sajf u ħanagħmel li niflaħ u ħangawdi u ħanixrob u ħanieħu l-barbecues. Mela waqtu qiegħda fl-istat tal-moħħ tgħid issa nixxala. U mbagħad kif jiġri ta' spiss joqgħod jiddispjaċik u tgħid tara naqra x'għamilt bidi. L-ewwel pass li trid tagħmel huwa taħfir lek innifsek illi jekk esaġerajt, mhux jekk ħadd xi naqra jkellem u law ta' jekk esaġerajt, għamilt sajf tesaġera jew milli tesaġera, tgħid isma' dik kienet persuna oħra, jiena ħanaħfer li l-nifsi u ħanimxi l-qudiem. Inkella ħatibqa' mwaħla. Dak il-gilt ħatibqa' ġorru u mhux ħajnek tiffoka fuq li għandek bżonn tagħmel. Dik number one. Xi ħaġa li essiġejt ħafna anke wkoll qabel il-festi fi programmi u f'sessjoni preċedenti u għadt li l-kontroll assolut tal-bniedem huwa fidejk. Ħadd ma jimponilek x'għandek tagħmel u naħseb li kieku forsi dak il-messaġġ inkomplu nsostnuh illum issa li bdejna sena ġdida. Jiena ma nemminx ħafna li ngħid isma' irrid nagħmel xi ħaġa u noqgħod nistenna il-bidu tas-sena, bodi ir-riżoluzzjonijiet ma tantx jagħmlu wisibija. Jien persuna, anzi nħeġġeġ il-ħadd ieħor, illi jekk għandek tieħu azzjoni, toqgħodx tgħid issa nhar it-tnejn jew issa ħajgħaddu l-festi llum issa. Għaliex kapaċi sa nhar it-tnejn terġa' tibdel fehmtek. U ħafna drabi dak li jiġrina. Dan l-istess ħaġa biex forsi nagħmel
kontradizzjoni dak li qed ngħid bħal meta aħna naqbdu u bla doċ dak il-ħin stess nikdbu xi ħaġa fuq Facebook għax jidrilna li għandna nikdbu hekk u mbagħad wara jiddispjaċina jkun troppo tardi. Il għaliex għax il-bniedem hekk. Mela fejn għandek tieħu azzjoni għal ġid tiegħek ħafna drabi ddum taħsibha. Fejn għandek tieħu azzjoni b'mod kawtela għal ġid tiegħek ukoll le tieħu azzjoni dak il-ħin stess. Tiskanta taf kif jaħdem il-moħħ. Eżatt. U r-riżoluzzjonijiet biex anka nibni fuq li semmejt inti, fl-opinjoni tiegħi jagħmlu sens għaliex? Għax jagħtuna ċans ta' kapitlu ġdid. Mela, jekk inti tajt isma' issa wasal Jannar pereżempju, jew wasal Settembru wara s-sajf, u dan huwa opportunità oħra għal bidu ġdid, hemmhekk ir-riżoluzzjoni qed taħdem favorik. Il-problema tkun kif tajt tajjeb inti, Karl, illi pereżempju qegħdin f'Ġunju ħanivvintaw tgħid u issa nibda wara s-sajf, u kif qed tajjeb inti. Wara s-sajf ikunu fisser Lulju għaw issu Settembru, 3 xhur oħra, jew ikun għadu l-bidu ta' Novembru, issa nibda f'Jannar, u kan baqgħu xarej oħra. Kif tajt tajjeb inti ma tafx ħajġri. Jista' jinqala minn kollox. U bl-Ingliż jgħidu make hay while the sun shines. Ġifieri inti ma toqgħod tippretendi jew taħseb illi kollox ħajkun perfett għax ħajkun Jannar jew għax huwa Settembru. Għala x'iridu nagħmlu? Illi meta wasal dak iż-żmien ngħidu issa ċans, għandi ċans ta' bidu ġdid, daqshekk skużi, però qabel ma jasal ma noqgħodx ngħid ħanistennieh. Ħanagħmel xi ħaġa llum. Għax żgħira kemm żgħira ħadd tagħmel differenza. Mela pereżempju qabel il-miliet ikun hemm min jgħidli u issa ġara x'ħajjiġri li ħantella xi 5 kilos, 7 kilos, allura aħjar ma nibdix nagħti każ issa u mbagħad nibda nagħti każ inkun iffukata f'Jannar. Illi jekk tirraġunah jagħmel sens. Però problema taf x'inhi Karl. Illi jekk inti 5 kilos, 7 kilos aktar milli inti llum, dak iż-żmien, ħadd tkun number 1 itqal għalik biex tiċċaqlaq. Mela ħajkollok aktar tuħ ta' nifs. Number 2 qabli kif semmejna diġà li toqgħod tħossok guilty. U dak il-guilt, dak iċ-ċertu sens ta' torti għaj ħatħossu tqil emozjonalment, allura jista' wkoll iżommok lura milli tinbidel. U t-tielet waħda qiegħda hawnhekk. Illi jekk hija xi ħaġa tal-moda, jekk qed tagħmilha għax sempliċement anke l-ħbieb tiegħek jew il-ġirien qed jagħmluha wkoll, il-moda tispiċċa. Kollox irid jibda minn ġo fik. Jiena għalfejn nixtieq ninbidel. Jiena x'inhu jdejjaqni llum? Jiena x'mhux jiġini llum bħala ħwejjeġ. Jiena x'ma nistax nagħmel illum illi kieku nixtieq nagħmilha. Hemm min isemmili Karl, laqqas għandi saħħa nilab man nepotijiet. Laqqas għandi saħħa nilab ma' tfal. Laqqas niflaħ nitla' taraġ. Għandi gwardaroba ħwejjeġ mejtin hemmhekk ma jiġini xejn. Irrid nerġa' fuq il-flus u inħossni guilty il ħanhom fuqhom fuq ħwejjeġ akbar, ma tgħidx fuq ħwejjeġ iżgħar. U dawn huma l-affarijiet li importanti ħafna li nkunu aware tagħhom u kif ġieli semmejna qabel l-aħjar niktbuhom. Għax meta niktbuhom aktar qishom jitlu f'moħħna u hemm iċ-ċans ħafna ogħla li nieħdu azzjoni fuqhom. U tajjeb ukoll nifhmu u niktbu għalfejn beħsibni ninbidel fejn irrid li nasal ġifieri. Mela jekk illum jiena qiegħda nilbes size 16 pereżempju, ħanġib eżempju ta' parsi jiena mara, jiena rrid nilbes size 12 biżmien. Jiena rrid nitla' taraġġ u nkun kważi isni farfett. Jiena rrid nilab ma' tfal għax it-tfal issa ċans li ngawdihom anke jkun ma' nepotijiet. Jiena rrid nagħtihom eżempju. Illi mhux iħarsu lejn nanna u jgħidu ara nanna basta tgħidli tikol xekk u tagħmel xekk imbagħad hi. Mal-ewwel ħsieb tiftaħ il-friġġ u tkaxkar kull mem. Għax dak imbagħad fejn tidħol anke il-famuża ipokriti. Inkunu ipokriti. Jekk aħna l-itfal nidhom jagħmlu mod u aħna bil-moħħbija qudiemhom nagħmlu mod ieħor. Il-bieraħ kelli żewġ sezzjonijiet illi irbattom flimkien. Mela kelli waħda flimkien ma' Dr. Daniel Brinkat il-veterinarju, tkellimna dwar il-klipotatis mod partikolari obeżi. U bad kelli wkoll il-fizjoterapista Mr. Alan Zammit illi tħanna wkoll dwar l-istil ta' ħajja li aħna qegħdin ngħixu u siġa ħafna li pereżempju tfal tagħna għandhom bżonn li jagħmlu imqartlet sigħat kuljum ta' attività. Mhux fil-ġimgħa għallhom, kuljum. U jiena għatlu isma' għatlu ejjew inħarsu lejn x'qed jiġri fl-iskejjer, jidher ċar l-iskejjer tagħna ma joħolmux li jagħmlu 3 sigħat eżerċizzju fiżiċi kuljum. Alright, 3 sigħat huma ħafna. Ma laqqas siegħa ma ssir kuljum. Anzi hawn skejjer li jagħmlu forsi nofs sigħa fil-ġimgħa pereżempju. Irbat da suġġett anki wkoll mal-veterinarju
Għaliex il-veterinarju għalilna ħarġet fid-diskussjoni illi skont l-istil ta' ħajja li jgħix l-owner, is-sit, il-kelb jew l-qattuż, jirrifletti fuq l-annimal ukoll. U dan jirrifletti wkoll anke fuq ulidna. Inutli li jekk forsi fl-iskejjer aħna minn hawnhekk qed inwasslu messaġġ. Imma mbagħad bħala ġenituri id-dar il-linja gwida tispiċċa, ma nistgħux nippretendu għaliex hemm bżonn nibdew nitkellmu daqsxejn anke miegħek fuq it-tfal fis-sens. Jiena nixtieq li anke inti wkoll tara tant snin oħra l-ġenerazzjoni tagħna li hija sana u b'saħħitha. Da kulħadd jaf illi n-nuqqas ta' eżerċizzju. Da mhux kliem fieraħ, huwa xjentifikament approvat. In-nuqqas ta' eżerċizzju fuq il-bniedem. L-ikel illi mhuwiex tajjeb, tgħidlix mhux tajjeb, dak li taħseb li mhux tajjeb, m'hemmx għalfejn noqogħdu ngħiduh, diri affarijiet li huma xaħmid, żjud, zokkor pereżempju, ikel proċessat, dawn huma kollha affarijiet li mhumiex tajbin, mhux fit-toma, għax fit-toma kapaċi jkunu ittieb minn dak li ngħidulu aħna ikel naturali jew san. Imma mhumiex tajbin għas-saħħa tagħna. Issa, jiena li qed ngħidu hemm bżonn illi iva nifhmu illi n-nuqqas ta' eżerċizzju u l-ikel mhux ikkontrollat għax il-kelma dieta kultant tinstema' il-ħamutu bil-ġuħ huwa ta' detriment u ta' detriment għall-familja kollha. Għax jekk ikun hemm xi ħadd illi sfortunatament qiegħed obiż qed ibati biex jimxi, qed jistenna biex jagħmel knee replacement, għandu x-xaħam fid-dembu li għandu l-kolesterol oli, għandu diabete, bla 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 bla, nibqgħu sejrin hekk, ħajaffettwa l-kumplament tal-familja. Eżatt. Naqbel miegħek ħafna u jiena naħseb li hemm ħafna punti illi aħna bħala ġenituri li rridu nagħmlu. Number one li semmejtlek, ma nistgħux inkunu ipokriti. Ma nistax li t-tifel jiena ngħidlu isma' sabiħ, ħudiku mhux l-oħra u mbagħad jiena nieħu mill-oħra. Tajjeb, number one. Number two, il-misħuta gażaża. Mhux il-gażaża nagħtu lill-babies, però dik il-gażaża li forsi tkun forma ta' xi pakkett li niftħu jew ta' xi ħelu, illi għax dat tifel qed jibki jew għax mhux qiegħed bil-għaqal, x'nagħmlu? Nippruvaw insoddulu ħalqu bil-ħelu u bl-imbarazz, għal l-ironija kart. Mela dat tifel iktar ma jagħmel plejtu għal bżonn, aktar intuħ imbarazz illi anke kif qed tajjeb inti u approvat, din ħansemmi wkoll, illi dak l-imbarazz anke il-behavior tkun taffettwa ħażin, speċjalment it-sokkor. It-sokkor huwa approvat illi jagħmel effett qawwi fuq il-behavior ta' tfal. Mela jekk it-tifel pereżempju mhuwiex bil-għaqal ħnużaw dik il-kelma, l-ar ħaġa li tista' ttieħ huwa it-sokkor. Għax tippretendi da, daqqa waħda bit-sokkor u ħajjibdel il-behavior long term, jew qed tippretendi, jew qed tipprogramma, jew qed tgħallem lit-tifel tiegħek illi kull meta jagħmel xenata ħajjieħu l-ħelu. Għax dan naħseb anke aħna, Karl, jekk jien għandi bdiet il-ħelu nagħmel xenata għax naf li ommi ħaġġib li l-ħelu, mela nibqa' nagħmel ix-xenati. Kif qed nipprogrammaw it-tfal. Għar minn hekk, hemm min jgħidilhom pereżempju u nifhem illi xi tip ta' penitenza it-tfal ikollhom bżonn. Ma jgħidilhom eżempju jekk inti ma toqgħodx bil-għaqal ma nibatekx il-futbol. Jekk it-tifel mhuwiex bil-għaqal l-aktar li għandu bżonn huwa l-futbol, jew il-bale, jew l-isfin. Biex dik ir-rabja forsi li għandu, dik il-frustrazzjoni, dak l-istress, għax ħana nsemmu stress fl-adulti. Tfal għandu ħafna stress ukoll ta'. Jien niftakarni fi żmieni illi irrid nagħmel il-homework tajjeb, irrid nara li ma ninsa xejn, irrid nara illi immur minn ta' quddiem, dak kollu stress, dak il-kompetizzjoni u hija tajba. Imma huwa kollu stress ukoll. L-ar ħaġa nistgħu nagħmlu li nibqgħu bil-qiegħda. U hemmhekk fejn nifhem ħafna anke lil Ellen Zammit li qal isma' irridu nkunu attivi għal madwar 3 sigħat. Issa, missejt li topic li għalija huwa delikat ħafna wkoll, il-famuża skola. Id-dinja kollha ta' ġifieri da mhux qed ngħidu jiena biss ħafna min jaħsibha bħali. Għada qisha sa ċertu punt programmata. U ta' min forsi li anke f'dal pajjiż inkunu fost tal-ewwel dawn l-affarijiet nibdew nibdluhom. Għada programmata li tgħallmek affarijiet tal-memorja, Karl. Mela pereżempju ħadd titgħallem minn kien dragut. Fl-ima sena ġew it-Torok Malta. Tgħidli mhux tajjeb tkun taf naqra history, naqbel miegħek, però llum idħol Google u tiktiblu when did the Turkish attack Malta u jitellalek. Ġifieri fir-realtà m'għandniex bżonn nafhom bla daw. Da mhux ħadd tkun barra u jgħidlek xi ħadd isma' jgħidli minnu dragut għax nisparalek. Isuq li tkun tafu għalik, imma ħajservik daqshekk. Jew hemm affarijiet oħrajn illi waqt li forsi ħanivvinta laqbad mal-history, nistgħu innaqsu pereżempju mill-ħin tal-history u ndedikaw għall-exercise. Għalfejn? Għal xejn? Le. Għal behavior? Għax huwa approvat li tfal jekk ikunu kuntenti l-iskola
u l-exercise jagħmlek kuntent għax itik ċertu self-esteem ola. Mela nsemmu l-famuż bullying. Il-bullying ġej ukoll, ġifieri min ikun vittma, ġej ukoll mill-fatt li l-persuna tkun baxxa ħafna fis-self-esteem. Allura l-exercise ħajjejna biex tiżvoka dak id-dwejja li għandha u ħajkollha aktar konfidenza fija nfisha. It-tfal ħajjitalmu aħjar ukoll meta moħħhom ikun qed jaħdem tajjeb grazzi għall-exercise. It-tfal ħajorqdu aħjar. U din hija sabiħa Karl, illi aħna li nitalmu l-iskola, taf meta verament imbagħad qisna nissejvjawh inżommuh waqt l-irqat. Mela jekk l-irqat huwa mħarbat, għax it-tifel pereżempju ħin kollu bil-qiegħda u ma jistax jorqod, jew għandu ħafna stress u ma jistax jorqod, kważi kważi dakinhar ma tgħallem xejn. U biex inġib eżempju, skużani, ġieli ġrat l-ekkar xina ġrat li kont żgħir, meta kont noħroġ nixrob pereżempju fi żmien li kont iżgħar, jaqas niftakar kważi kważi d-dettalji imbagħad tal-lejl. U l-għada nkun imħarbat bil-ġuħ, bin-nas, bin-nervi. Għax il-lejl, minħabba dak l-alkohol, kien imħarbat. It-tfal istess, jekk ma jorqdux, ħafna jew ftit, jew insomma, minn dak li talmu matul il-ġurnata, ma jżommuhx. Lest li tikteb da kollu li għat li u irresqu dan l-ideal l-nis kompetenti għadna kem rajna tibdil fil-kabinet. Prosit. Aħna maħnix din najdu għawnek, pero naħseb li għamel punti validissimi. Issa tista' taqbel ma taqbilx nies aktar kompetenti minni u minn Mattejos f'dak li għandu x'jaqsam tfassil akademiku. Żguru mhux forsi jistgħu jagħtu parir aktar fil-profond. U din il-sabiħ. Min jaħseb li jista' jkun ta' sosten ta' xi tip ta' idea minn ximkien dak kullu li għandna madwarna xaħat kien illi ta' l-idea. Toqgħodx tajt imma l-idea tiegħi se tiġi attwata li kieku kull oġġett li għandna fid-dinja, kull istituzzjoni illi tmexxi pajjiż, belt, raħal, komunità, ku jaħsibha kulħadd l-istess, m'għandna xejn. Mela allura qegħdin f'pajjiż demokratiku kemm hu sabiħ illi niddibattu wara kollox għal-ġid tan-nazzjon. Jiena nemmen ħafna minħabba li qed nisma' ħafna professjonisti f'dan is-settur li għandhom biża kbira sa jiġri 10 snin oħra. Mhux hekk. Il-biża tagħhom f'liema sens, mhux xi nightmare ta' jew xi maskra kera, buċċi kera, le. Il-biża hi illi iż-żgħażagħ tal-lum li għalkemm għandhom din l-informazzjoni kollha, għalkemm it-tfal tagħna għandhom dil-kumdità, tablets, skejje state of the art illum, teachers bravi, eccetera, eccetera. Qegħdin huma concern ħafna jibżgħu ħafna dawn il-professjonisti fil-qasam tal-mediċina, tal-fizjoterapija, nies bħalek li huma trainers li ħajkollna soċjetà marida. Issa, meta jkollok soċjetà marida min ħajbati? Ħajbati l-individwu, ħajbatu l-familjari tagħhom, ħajbati l-istat, ħajbati l-gvern, irid jinvesti iżjed il-gvern. U allura jiena naħseb li tagħmel sens u hemm bżonn li nieħdu dawn l-affarijiet bis-serjetà anke wkoll il-gvern l-awtorità, ma tagħmilx sens illi nagħmlu minn kollox biex inżidu l-budget biex aħna nagħtu kura fis-saħħa aħjar li huwa tajjeb. Ejja neskludu dak il-mard ġenetiku, dak il-mard kroniku, dak il-mard illi għax tista' mhux tkun healthy u mhux healthy, imma qiegħed hemm u qiegħed fuqna rridu nikkurawh. Imma hemm mard ieħor illi qiegħed jakkumula ma' żmien bħalma huwa iż-żieda fid-dijabete, ix-xaħam fil-kolesterol, ix-xaħam fid-demm, ix-xaħam fl-arterji tagħna iżid aktar riskju illi inti jkollok heart attack. Mela allura nibqgħu għaddejjin m'hemmx għalfejn noqogħdu ngħiduhom. Hemm bżonn ninvestu biex naraw kif il-ġenerazzjoni mhux tal-lum issa, għavoli qatt tard, imma ta' 10 snin, 20 sena oħra, naraw aħjar minn dik li qiegħda llum. 100%.
U kif ġabdejna x-liskej, sorry ħantrobik, ħafna, le, ġabdejna li x-liskejjer tagħna nafu illi illum il-ġurnata u xbera qegħdin naraw li ċertu ikel ma jistgħux jieħdu tfal, tuck shops ma jistgħux jbijaw ċertu ikel li meta konna żgħar aħna mħammel meta kont jien kont nixi tumpana tajba timpana. Mhux ħażina, ma ħana ngħidu xejn ħażin. Imma kemm hu tajjeb l-iskola, l-iskejjel illum it-tuck shops, eċetera, qegħdin joffru ikel alternattiv sanu tajjeb l-tfal tagħna. Imma rridu nagħmlu iżjed. Irridu nċaqalqu l-tfal tagħna minn quddiem il-kompjuter, minn fuq is-sofan, mill-kmamar tagħhom illi jidħlu l-ġimgħa wara l-ofsinhar u joħorġu t-tnejn filgħodu għall-iskola. Hawn tfal hekk. Le naf. M'għandix Mhix 2009. U ta' min ifaħru anka il-ħafna tajb li qed isir, jiġu ftit idejat pereżempju kemm qed jiftħu anka ħwienet ta' ikel organiku. Illi għal min m'għandux idea ikel organiku huwa aktar expensive u għalla ħares le għax jieħu ħafna iktar ħin, ħafna iktar dedikazzjoni u ma jiġix proċessat u produċit bil-masses. Jiġifieri rridu ngħidu mnalla jiswa aktar flus għax kieku daw in-nies m'għandhomx minn fejn jisostnu dak il-business organiku. Allura dak niżawlu l-kappell. Il-gvern u ħafna qdiet qed jiftħu ħafna anke faċilitajiet jagħmlu aktar faċli. Il-kelma faċilità tiġi waħedha. Faċilitajiet qed jagħmilek iktar faċli. Però għal xejn il-gvern qed jinvesti mill-flus tagħna meta inti m'intix tagħmel użu minnhom, qed jagħmlu aktar faċli biex tiċċaqlaq bil-faċilitajiet u inti m'intix tagħmel użu minnhom. Kif qed tajjeb inti hemm ħafna professjonisti li jsemmunna check-ups, eċetera. U dal-famużi check-ups Karl, kemm huma fundamentali illi nagħmluhom ta' spiss. Jekk aħna hemm xi tip ta' problema, tajjeb illi nilqawla qabel ma dil-problema tikber u l-aħjar qabel ma ssir problema in the first place. Tajjeb, u għalhekk anke hawnhekk nappellaw għal dawn l-affarijiet għal prevenzjoni. Illi inti jekk tista' l-ewwel badna mal-education, illi għal mod tal-kelma jkun hemm ċertu suġġetti illi llum fl-opinjoni tiegħi għall-inqas bħala Mattejus Grasso m'għadhomx daqshekk prattiċi. Għax illum m'għandekx għalfejn titgħallem l-affarijiet blamment, għax il-blamment jagħtihulek it-tablet, il-mobile li għandek bżonn tkun tafu, m'għandekx bżonnu għall-ħajja. Iva għandek ħafna bżonn suġġetti bħax-xjenza, il-matematika li tkun taf il-Malti, li tkun taf l-Ingliż, imma hemm bżonn affarijiet tal-memorja jew nistgħu dawk inwarbuhom ftit, jew inżommuhom f'minoranza kif fi żmieni kif qed tajjeb inti kun nagħmlu nofsija PE, forsi daw is-suġġetti ikunu ta' nofsija minflok il-PE. Għax il-PE kif qed insemmu sempliċement l-iskola u forsi anka għax anka ta' min infaħru Karl, isiru anka activities wara l-iskola fejn isir hemm ċertu ċaqliq, isiru sports days. Hemm xi jsir hemm anke nurseries li ħafna nies jieħdu l-itfal wara. Li tajjeb ngħidu l-nurseries huma xi ħaġa tajbin ħafna u nixtieq nieħu l-okkażjoni għaliex kien wieħed minn dawk li ppuxxa ħafna mhux ngħid ħoloq għax m'iniex ċert imma naf li kien persuna Fadel Hellery Tarija Ferro illi ħadem ħafna biex in-nurseries f'Malta ikunu jiffunzjonaw tajjeb. M'għandix dubju. U l-isports, Karl, anka għal dawk il-ġenituri li qed jarawna, forsi dawk in-nanniet li forsi qed jgħidu mela le ma nibdlu l-sports, ħallih joqgħod moħħu fl-eżamijiet, saħħandu biżejjed xkil. L-isports li t-tifel u l-tifla ħajrabbihom bħala irġiel u nisa żgħar, f'liema sens. Mela, ħanibdew nirraġunaw naqra. Dik ċertu disċiplina. Illi jiena ma nistax daqqa mort, waħda mort, sitta le. Hemm ċertu konsistenza, mela ċertu disċiplina u accountability. Number 2, jekk jiena rrid immur tajjeb f'dak l-isport, irid niekol aħjar, nixrob aħjar, norqod tajjeb u nqum tajjeb, inkella minix ħammur tajba f'dak l-isport. Jekk jiena rrid anke nagħmel avvanzi, irrid nara x'se nagħmel biex b'xi mod jew ieħor forsi anke apparti dak it-training nagħmel xi ħaġa żgħira rasi. Ngħid jien naf immur xi mixja oħra jew xi jogging biex ngħin ruħi. L-isport ħajjejnek biex inti taqsam, biex inti titkellem ma' sħabek tal-isports, biex inti tiftaħ qalbek, biex tkunu hemm ta' support għal xulxin. L-isport qisu verżjoni żgħira tal-ħajja in ġenerali. Verżjoni żgħira ta' x'ħassib il-qudiem meta inti tkun adult. Ok, sinjuri, ħammorru għal reklam ċkejkem minuta kollox lura dal-waqt niftħu l-inita telefon għal min jixtieq illi jidħol ma nafdi diskussjoni. Naħseb li hija interessanti. Jekk ma nista' nitkellmu aħna bħala ġenituri, bħala nanniet biex naraw lill-uliedna, lin-nepotijiet tagħna illi jerġgħu jiksbu saħħithom lura, tgħidu li kif, tfal tagħna morda. Jekk jibqgħu sejrin f'din il-ħajja, iva, sfortunatament ħajkonna soċjetà marida. Soċjetà marida bil-ġogi tagħha, bin-nuqqas ta' eżerċizzju, soċjetà
illi tkun jiena minħabba li għandha ħafna aktar xaħam fid-dem, jiena nafu perswas illi l-lum qed isir ħafna għarfien ma' xorta waħda għadna kemm xejn lura. U jinteressana minn pajjiżna. Jiena, all right, nħu pjaċir li nikkwotaw kultant statistiċi barranin, però kemm huwa importanti illi nibdew nagħmlu l-istudji anke wkoll fi ħdan din il-gżira tagħna. Il-bieraħ kellna wkoll nhar it-tlieta. It-tlieta kellna magħna sezzjoni interessanti ħafna, Dr. Rosien Sacco, li qed tagħmel studju fuq il-tfal tagħna dwar is-saħħa mentali. Sissa qatt ma kenniex. Interessanti li nibdew naraw aktar fid-dettal is-soċjetà Maltija b'mod partikolari it-tfal u żgħażagħ tagħna għaliex dawn huma l-futur ta' għada, aħna issa nibdew nitnaqru bil-mod il-mod għalkemm nerġa' ngħid qatt mhuwa tard biex inti timmiljora il-ħajja tiegħek f'dak li għandu x'jaqsam saħħa, ħalli aħna forsi l-babbi nitin is-saħħa u nibqa' dejjem dawn il-programmi forsi 10 sin oħra nisidel il-Mattejos u ngħidu isma' araw xi progress għamilna fil-ġenerazzjoni ta' dak iż-żmien. Inkun magħkom dal-waqt ma' Mattejos, tinsewx dal-waqt ukoll ħajnaqat magħna l-Onorevoli Ministru Rodri Galdes għall-ewwel darba fil-programm tagħna F-Living Show. Ibqgħu magħna. Maġi Arredamenti ta' qasam industrijali ta' Ħalluqa qegħdin jagħtu rikonoxximent lilkom il-klijenti ta' Maġi Arredamenti, lilkom it-telespettaturi tagħna tal-istazzjon F-Living Channel minħabba illi qegħdin jiċċelebraw it-30 sena anniversarju. Ekku, Karl, sa nkunu fil-fatt fix-showroom infakkar li qiegħda fil-qasam industrijali ta' Ħalluqa, parking mhix problema, sa nagħmlu 15 sħaħ miftuħin non-stop bis-sibt u l-ħadd kollox fejn flok Open Week darba qed nagħtukom bonanza ta' 15 il-ġurnata fejn tistgħu iżżuruna fil-showroom tagħna. Hemm għażla kbira ta' kċejjen minn fejn qed jażel bħalissa għandna 15 il-mudell differenti ta' kċina l-espożizzjoni kif ukoll numru sostanzjali ta' kmamar ta' sodda u wall units, għandna wkoll wall units ġodda, għandna wkoll kċejjen modelli ġodda. Dan kollu matul daw il-15 li se nkunu qegħdin nikkommemoraw propju matul din is-sena it-30 sena anniversarju mit-twelid ta' Maġi Arredamenti. Offerti ma jaqsux, l-offerti wkoll għal matul dawn il-ġranet min jipoġġi d-depożit tiegħu matul dawn il-ġranet se jibbenefika minn skontijiet speċjali ukoll sorpriżi oħra ma jaqsux. Infakkarkom Maġi Arredamenti dejjem 30 sena anniversarju fil-qasam industrijali Ħalluqa. Mill-20 ta' Jannar sa 2 ta' Frar ħankunu miftuħin il-ġurnata kollha inklużi l-weekends 15 sħaħ b'ħafna offerti vantaġġjużi għat-telespettaturi u għall-klijenti ta' Maġi Arredamenti. Suġġett dibattibli ħafna li provajna noħolqu llum waqt din is-sessjoni. U nisperaw li anka intom qegħdin tiddibattu id-dar dwar dak li qegħdin ngħidu. Bażikament qegħdin nippruvaw waslu messaġġi anki wkoll lil dawk li għandhom it-tfal mod partikolari lilna l-adulti kemm għandna bżonn illi iva insibu ħin biex insajru ikel-bnin, biex niklu ikel-bnin, biex nagħmlu l-pjanijiet meħtieġa u fuq kollox anki wkoll insibu ħin għall-eżerċizzji. Insibu ħin għal kollox. Mela rridu nsibu ħin biex insajru ikel-bnin u tajjeb u għandna bżonn linja gwida għax il-biraħ tkellimna wkoll immorru supermarkets u tibda tħares lejn it-trolleys vera mimlijin Alla jbierek u għall-grazzja talla llum ħafna ċittadini Maltin u għawċin jaqalawa tajba minn b'mod u minn bieħor u jixtru għal-familja tagħhom tuħu gost, imma meta tħares lejn ċertu trolleys pereżempju tibda tgħid daw ħajklu dal-ikel kollu, apparti dak kollu jiena ngħid imma dan ħajklu dan l-ikel ħafna affarijiet li huma proċessati u affarijiet oħra li ma tantx huma ta' den għal saħħitna ħankunu. Kulla daħlu d-dar ħanikluhom. Jintremew. Dik hija problema, emmi. Allura mbagħad dak li jkun laqegħdin id-dar ħajdħol f'ħaltejn. Ħajjt isma' jiena ħanikolhom u ħanitqawwa pereżempju għavolja naf illi qed nikol wisq jew inkella ħanarmihom. Mela li rridu nagħmlu l-ewwel huwa li qabel ma morru s-supermarket, Karl, qabel xejn nagħti parira xi ħobb nagħti ħafna pariri li dak li jkun jista' jwettaqhom literalment, mhux ħafna paroli biss. Mela inti qabel tmur is-supermarket ara li tkun kilt. Għax meta inti ħadd tmur is-supermarket bil-ġuħ,
għajnejk ħajkunu ħafna akbar minn zaqqek. Mela dik number one, cool qabel tmur is-supermarket. Number two, l-aħjar tieħu miegħek shopping list. Jiena meta qiegħda hemm x'se nixtri. Jekk pjanajt mill-lasa żeta m'għandix għalfejn inġib imbagħad wara żeta li ma jeżistix. Tittipjana apparti fuq li kelli nitkellmu mhux fuq detergents u hekk ta'. Imma tittipjana sa sajjer matul dawn il-15 jien san sajjer. Jew xogħġobhom tal-familja. Jew xogħġobhom ejja ħansibu kompromess. Kompromess il-kelma. Dik Għax hemm min jgħid li jiena ta' qalbi għax tal-familja jiklu mod u jiena la rrid inqas il-pejs irid insajjer għalija. U għaw ħafna għarfin. Vuol dire illum anka fil-kċejjen tagħna jiena Romina nhar ta' tlieta tagħmel ħafna riċetti li huma bnini sempliċi budget sajbin. Mrs. Carmen Tedesco l-istess, ix-Chef Dario l-istess u ħajkollna aktar chefs oħrajn li nwedkom li ħajamlu riċetti biex ikunu linja gwida għal min segwina, ċittadini, għal familji Maltin u għawċin. Kultan naqra ħsieb trid. Ekku, u anka hija l-preżentazzjoni pereżempju, ġifieri da jekk tifel għal mod tal-kelma ma jogħġbux il-brokli, però inti dak il-brokli għal mod tal-kelma tagħmlu smoothie, issib xi riċetta mill-internet ta' kif se tagħmlu smoothie, toma tajba u li jkun brokli smoothie. Dak it-tifel billi xorob il-brokli minn flok ma kielu, xorta ħadu l-brokli. Il-brokkoli, karrotti, ftit basal, tqallihom f'naqra olive oil, marfa, kuċċarina li huwa rikomandat. Tajjeb, għax dana dejjem niftakru, il-ftit żejt li aħna nieħdu anke biex naqlu, pereżempju, biex tqalli mhux biex tifrajja, iċ-chips u hekk dak ħażin. U tagħmel naqra ton ta' żejt illi wkoll għaw ton ta' żejt mhux fiż-żejt, u tagħmel naqra pulpetti u tagħmilhom daw il-burgers it-tfal, mela titihom il-vitamini kollha tal-ħaxix, inkluż l-omega 3 minħabba il-ħut. Hemm ħafna x'tagħmel. Iżibilju, qed ngħidu dal-internet. Chicken nuggets, nixxu chicken nuggets proċessati pereżempju. Meta llum tista' tixxi sidher tat-tiġiġ, tqatta'hom biċċiet, tajjeb hemm il-metodu kif isiru u flok taqlihom titfaħħom fil-forn. L-istess jiġu. L-istess. Semmejt anka inti l-internet fis-servizz tiegħek, Karl. L-internet li rridu nżommu f'moħħna huwa li qed jagħti informazzjoni ġenerali. Kif qed nagħtu jiena hawnhekk jiena u inti. Da min qed jarana jista' jkun illum qiegħed wheelchair u hawnhekk nawguralu illi jibqa' jagħmel progress f'saħħtu. Jista' jkun persuna li jaħdem minn produsa filgħaxija. Hemm kull tip ta' persuni li qed jarawna u l-internet l-istess. L-internet huwa qiegħed hemm tajjeb u ħajarah kulħadd. Mela mhux kull ma qallek fuq l-internet jottalik, imma jekk sempliċement pereżempju insibu jien naf infittxu fuq l-internet ħanivvinta tasty and healthy recipes jew tasty and healthy smoothies. Taħseb li mhux ħansibu xi ħaġa illi b'xi mod jew ieħor il dak it-tfal ħajoġobhom. Definitivament. U għalfejn ta' mhux biex inġeluhom, imma x'nafu li ħajjejnuhom ħafna fiżikament, mentalment, emozjonalment. Dan huwa ripple effect, ejja nkunu onesti. Ħafna drabi meta inti tara koppja pereżempju li hija xi ftit overweight, ma jfissirx nerġa' ngħid min huwa overweight, min hu qawwi imdejja xejn minn dak. Ma rridux nitfgħu dan il-messaġġ tajjeb għax jiena naf nies li jgħidu lek jiena kuntent. Fair enough, però naħseb li kulħadd jaf li persuni li jkunu overweight ma' żmien jista' jiżviluppa ċertu mart ieħor aktar malaj minn persuni oħrajn. Però dan huwa ripple effect. Jekk il-familja hija hekk, dak huwa l-modell. It-tfal tagħhom mhux qed jaraw xejn ħażin u din nibqgħu għaddejjin biha minn ġenerazzjoni għall-oħra. Tajjeb, ejjew nieħdu ħsieb b'saħħitna ħbib tiegħi. Mela, ħanieħdu l-ewwel telefonata baxxu l-volum tat-televiżjoni, dalwaqt ħajnaqgħod magħna il-Ministru Rodrigue Galvez. Ibqgħu magħna. Yes. Hello. Hello. Hello, Karl. Insellim lek ħabib. All right, all right. Dvaranna u tiftħinna il-telefonati. Ejja. L-għu nirringrazzja ħafna nies, Karl, li tintaqa' magħhom il-mara u isaqsuni għalija. Isaqsu għalik, proset. Jien meta kont b'saħħti, Karl, kont bil-Madonna għax kont fil-Legion. U baqgħu jiftakruni n-nies. Anka kont Paċevil insellmilhom kollha, mhux speċjalment l-Antonella Rogers. U l-mamma tagħha li m'għadix magħna nitlob għaliha. Kienu jitolbuni ħafna pariri, kont nixxilhom ħafna affarijiet u kollox u da kont b'saħħti. Kont nagħmel ħafna affarijiet, Karl. Biss ma jiddispjaċi. Ikun hemm ċertu persuni illi jweġġawk. U waħda minn persuni
Għaltilek hemm niddejjaq nisma' ir-raġel tiegħek jitkellem fuq il-left living. Għaliex jisemmi l-mart. Jiena palma taf inti Karl, insemmi l-mart biex ngħin il-ħaddieħor. Jagħmel kuraġġ ħaddieħor. Mhux hekk. Ma nsemmiħx il-mart għax għandi l-mart jien għax hawn minnu għar minni. Biss jiena nsemmiħ biex tagħmel kuraġġ il-ħaddieħor. L-istoma biss Karl, l-istoma biss, il-borza. Titallem torqod, terġa', titallem tqum minn fuq is-sodda. Biex toħroġ toqgħod attent x'tiekol. Għandek ħafna affarijiet tidrom, l-uġeħ li jkollok il-bambi waħdu jaf. Meta jistirawlek l-msaren, għandek Amadeus. tal-inqas 3 ijiem ġo s-sodda. Amadeus, tatix każ xajdlek ħaddieħor. Jiena nħu pjaċir li nagħmel konverzazzjoni miegħek, anzi għaliex il-messaġġi tiegħek ikunu messaġġi effettivi ħafna u jitlu fil-profond ta' ħafna telespettaturi li jkunu qegħdin isegwuna. Jiena naf kemm inti raġel pożittiv u d-diskors li dejjem tajt u ġib eżempju anki wkoll bil-kundizzjonijiet li għandek biex tagħmel kuraġġ il ħaddieħor. U naħseb illi dan huwa fatt. Mhux int biss ta' ħafna oħrajn illi ċemplu u jaqsmu l-esperjenzi tagħhom magħna u hawnhekk għandna xhieda. U nixtieq li niżvolġi anke wkoll dan is-suġġett fi ftit ħin li għandna, illa għaliex hawn tispiċċa biex tisma' persuni li għandhom ċertu kundizzjonijiet u xorta jippruvaw jaraw il-ħajja mill-lenti differenti, mill-lenti pożittiva. Għamel kuraġġ Amadeus ta' jiena ma tantx nieħu pjaċir nisimgħek illi tkun hekk, tajjeb. Naf li meta terġa' ċempli n-naħa tkun differenti, għaliex Amadeus jgħaddi minn perjodu ta' ftit sigħat ta' dan it-tip. U din ukoll Karl ta' di vera interessanti fil-fatt u nifhmu l-Amadeus min jagħti ħafna każ x'qed jgħidlu ħaddieħor fin-negattiv. Normalment ara kemm mistramba di, għax jagħti wkoll ħafna każ ta' meta aħna nfaħruh. Mela qisu ġisimna mhux kapaċi jgħid wieħed pożittiv u nagħti kasu. U kważi nifraħ ħafna bih u li ieħor ninjoraħ. Li rridu huwa li anke meta jkun pożittiv ħafna kemm jista' jkun ma jitlannix għal rasna, mhux qed ngħid li Amadeus hekk ta', però normalment iċ-ċans ikun illi tant qisna noxew u nieħdu pjaċir bil-affarijiet pożittivi. Illi mbagħad anke negattivi jkissruna għax qisna qed nagħtu l-arma tal-kuntentizza tagħna f'idej ħaddieħor. Mela kien tifaħħartni Karl, tellajt nis-sema, imma kien maqdartni niżżidni fil-qiegħ. U kemm importanti illi taramet minn waħda toħroġ, minn waħda tidħol, jew bil-kontra, sorry, kemm il-pożittiv u anke n-negattiv. Allura dun nsibu nidraw il-bilanċ ta' tnejn. Dika fuq xi ħaġa żgħira li ftakart għax di wkoll jiena l-moħħ. Però ta' min jorbot fuq għad il-biċċa xogħol għaliex ħafna drabi wkoll anke meta nkunu ħanamlu il-bidla kulħadd jibża minnha. Issa, meta aħna nkunu ħanippruvaw nagħmlu xi bidla anke wkoll f'ħajjitna, ħafna drabi nirrikorru biex jew nieħdu parir jew inserħu spallitna fuq xi ħadd li għandna fiduċja fih. Ħafna drabi nfittxu dawn in-nies. Jista' jkun li kultant iswinna daqsxejn ħażin għaliex ikun hemm min jaqtalek qalbek. Pereżempju, isma, biħsibni ta' illi nibda nagħmel naqra dita u nibda mmur nimxi. U flok dak li jkun jgħidlek, sew tagħmel u mel int għandek ċans fiex inħadd tagħmilhom dawn l-affarijiet. L-ewwel il-familja, l-ewwel it-tifel, l-ewwel ir-raġel, u mbagħad jiġi r-raġel ma jsibekx id-dar u li ma tiflax tagħmilhom dawn l-affarijiet tidħolx għal dan l-inkarigu. Ikun hemm min jaqtalek qalbek, ikun hemm oħrajn min jagħmellek il-kuraġġ. Bla dubju ta' xejn. U r-rispons tiegħek dejjem irid ikun jiena li huwa l-aktar importanti għalija x'ħan nagħmel jiena jew x'ħa jagħmel ħadd ieħor. U għalhekk mardu nindependu fuq ħadd, la fuq li jgħidilna u laqqas fuq li jagħmel, għax jekk jiena mhux se noħsib tiegħi nnifsi jien l-ebda gvern, l-ebda oppożizzjoni, l-ebda kunjata, l-ebda ġara ma tista' tinbidel għalija. Waqt li forsi l-ġara jew il-kunjata tista' bi klima twaqqani, ġifieri l-isfel tista' toħodni jekk inti alarma kif qedlek, il-qudiem ħlif forsi b'daqsxejn ta' kumment ta' kuraġġ eċetera, ma tistax essax taqbadni u ttini il-progress. Il-progress irrid nagħmlu jiena irrid nieħu l-azzjoni. U biex naqqadda li qed ngħid daqsxejn ma li semmejt inti ta' tfal, Karl, illi t-tfal għandhom ħafna
informazzjoni rigward. Samajni. Għax rrid norbot xi ħaġa. sorry. Bżax tibżax. Fuq ħal-kelmet. It-tfal, bażikament, minn kien għandhom l-informazzjoni kollha, li bħal l-iskola. Jiena jekk nitgħallem ħafna affarijiet, però mbagħad ma nużhomx, għandek għal xejn tallimtu. Jekk jiena qed nitgħallem x'inhuma l-push-ups, jew is-sit-ups, jew l-squats, dawn ukoll exercises. Benefiċċji hemm minnhom. Benefiċċji hemm minnhom. Però ma nagħmilhomx. Inutli. Forsi ġast tal-general knowledge tiegħi, ma jiena rrid nagħmilhom daw biex nieħu il-benefiċċju tagħhom, mhux billi naqra fuqhom. Ġifieri din hija fundamentali wkoll. Issa, semmejna anke naqra l-ewwel il-computer, il-laptop, kont se nsemmi ditta ma żomma skużani. Mela, aħna rridu Karl. Naraw daqsxejn daw it-tfal għalfejn qed jieħdu gost jilagħbu pereżempju weekend sħiħ. Għaxa m'intix ħassak Karlu l-kamra? Jilagħbu bit-tamir elettroniku, tablets, computer. Eżatt. Ħassak Karlu l-kamra, għax fl-opinjoni tiegħi ta' ħafna oħrajn, l-oppressjoni, meta inti ġeda ma tistax, aktar ħatqajjem rebellioni. Mela inti jekk ittifhem minn għalik illi ħatajdlu daqshekk labt, għajdlek all right, kemm jiena happy, insa. Ma x'irridu nagħmlu? Irridu naraw lil dawk it-tfal x'qed jagħmilhom happy b'dawk il-lob. U ħansemmi ftit idejat. Illum il-ġurnata Karl mhux bħal fi żmienna, nintefaq quddiem kaxxa nilagħbu waħedna, ħafna minnhom ikunu bil-headset u jikkomunikaw ma' sħabhom. Mela t-tfal illum qed ifittxu anka dik iċ-ċertu xi ħaġa soċjali. Ta' komunikazzjoni virtwali jew diġitali, Mhux hekk mhijiex face to face. Però qed laqna minn hemm, mela il-kumpanija sax qed ifittxuha. Kuntatt dirett qed jispiċċa. Jew spiċċa. Eżatt. Mela l-atfal mhumiex mostri li jridu joqogħdu waħedhom għal rashom. Mhumiex. Għax essax qed ifittxu. Imma li inti toqgħod tara dak il-lob, dawk il-graphics huwa eċitanti. Jagħmlek happy, jistimulak. Jgħinek tara kemm tajba di. Taqta' mir-realtà. Escapism jgħidulu. Illi waħna nagħmluha tanka l-kbar, illi pereżempju kultant immur logħba futbol u nieħu tnej birra wara l-futbol biex jiena nieda. Jew jiena nintefa' nara xi programm partikolari biex ninsa. Mela t-tfal qed ifittxu wkoll illi jinsew, illi jaqtaw. Number 3, it-tfal qed ifittxu illi jgħaddu żmien. Għax forsi għalihom il-weekend jekk għandhom weekend illi ma tantx huwa jokkuphom, isibuha komda illi jqattawh quddiem dik il-logħba. Ma x'irridu nagħmlu Karl? Irridu fl-opinjoni tiegħi insibu dawn il-fatturi għax apparti huma hemm oħrajn u nikkreawhom ġo ambjent ieħor. Mela pereżempju, waqt li nifhem ħafna lil Mr. Zammit illi qallek li tfal idealment ċaqgħu 3 sigħat kuljum, fl-opinjoni tiegħi ma nistgħux nippretendu illi millum għal għada minn xejn jibdew jagħmlu 3 sigħat kuljum għax mhux reali. Min jaf kieku kellna nżidulhom pereżempju kwarta kull ġimagħtejn. Mela llum tgħidlu Mark, ejja ngħidu tifel jismu Mark. Illum xbejn qabel ma tagħmel PlayStation nixtieqek tagħmel kwarta għal mod tal-kelma, imorru jiena u inti mixja, imorru jiena u inti jogging. Nixtieqek tagħmel kwarta, għandna biċċa għalqa, noqogħdu nagħbu l-ballun. Kwarta kollox ħan itolbok. Dak it-tifel għax dewwaqtu l-exercise, aktar xibdejt, ħossu tajjeb dak, mela l-exercise essaċ mhux ħaġa ħażina, l-exercise qed nibbondja ma' missieri jew ma' sħabi, l-exercise qed niżvoga qed naljena rasi mill-iskola, l-exercise qed ukoll jgħinni biex nifoka fuq li qed nagħmel. Mela qed nippruvaw naqdu dak li huwa qed iżommhom ġol kamra, dawk il-benefiċċji li huma jħossu mal-benefiċċji tal-exercise. Mela qed nikkreaw ambjent ġdid. Wieħed ambjent li forsi iktar ma jqogħdu bil-qiegħda aktar qed jagħmel ħsara. L-ieħor ambjent li iktar ma jiċċaqalqu aktar qed jgħinhom aktar qed ikun ta' benefiċċju. U nżiduhom kwarta kif għedlek ta' idealment kull ġimagħtejn. Nixtiequ naslu għal 3 sigħat dawk it-tfal jkunu. Sinjuri, naħseb li din hija sezzjoni li hija ta' motivazzjoni u anki wkoll ta' ideat, jien ħanħeġġek biex anki wkoll tatwa almenu xi wħud minn dawn is-suġġerimenti li aħna provajna noħolqu f'din id-diskussjoni flimkien ma' Mattejus. Nirringrazzjak Mattejus li kont miegħek fl-ewwel sessjoni tal-programm, napprezza ħafna. Grazzi lilek. Sinjuri, jibqgħu magħna
L-Onorevoli Galdes ħajkun miegħi minn hawn u ftit tal-ħin ieħor huwa Ministru tal-Akkomodazzjoni Soċjali huwa suġġett interessanti immens huwa l-ewwel darba li ħajkun magħna. Ħajibda jkun magħna b'mod regolari fil-programm F'Living Show għaliex huwa wieħed mis-suġġetti li nistgħu ngħidu jolqot lil ħafna ċittadini Maltin u Awċin. Aktar tard ukoll bid-Dipartiment tas Sigurtà Soċjali Sur Martin Buħaġġar ħajkun magħna illum ukoll u saħansitra in-notar Antonella Navarro. Il-psikologu Dr. Michael Galli għandu jkun magħna u sessjoni f'minuta flimkien ma' Andrew Zara. Dan u aktar illum waqt il-programm F'Living Show. Ibqgħu magħna.